Għall-Unjoni Ewropea, il-kwistjoni tal-gwerra fl-Ukrajna baqgħet tiddomina l-aġenda tagħha fl-2023 iżda mhux biss. Tkellimna mal-kandidat għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew mal-Partit Laburista, Clint Azzopardi Flores, li għal diversi snin ħadem fi Brussell. Il-kwistjoni tal-Ukrajna ħadibqa' tiddomina fl-Unjoni Ewropea u anke fis-Sigurtà Ewropea minħabba l-fatt illi hija wisq fil-prossimità anke ta' territorju Ewropew. Ġifieri il-gwerra tal-Ukrajina baqgħet tiddomina, baqa' jiddomina x'ingħataw anke bħala assistenza, baqgħu jiddominaw anke l-biljuni li tawhom u mhux biss finanzjarja ma anke f'affarijiet anke umanitarji. Dan wassal biex fl-aħħar Kunsill Ewropew li sar f'nofs Diċembru kien hemm qbil biex jibdew in-negozjati bit-tħejjija għas-sħubija tal-Ukrajna u l-Moldova fl-Unjoni Ewropea. Apparti minn hekk, il-Ġorġja ingħatat l-istatus ta' kandidat biex tissieħeb fl-Unjoni. Dawn in-negozjati mistennija jiddominaw l-aġenda tal-Unjoni Ewropea fi żmien li ġej. L-aġenda tal-Unjoni Ewropea kienet iddominata wkoll mill-gwerra fil-Vant Nofsani bejn Iżrael u l-grupp Hamas. Kellek il-kwistjoni ta' din il-gwerra f'Gaza illi qiegħda wkoll titfa' pressjoni enormi fil-reġjun illi jista' jkun ikoll effetti reġjonali illi imorru oltre il-Vant Nofsani. Allura naħseb l-Unjoni Ewropea il-mod ta' kif anke kellha tara l-affarijiet kif tagħmilhom, kellha tagħmilhom b'mod illi il-ħsieb anke tal-Unjoni Ewropea l-pożizzjoni tagħha ta' two-state solution tibqa' waħda ewlenija anke fil-narrattiva tal-politika tagħha. Iddominat l-aġenda tal-Unjoni Ewropea tul din is-sena wkoll il-kwistjoni tal-migrazzjoni fejn kien hemm ċertu ftehim dwar il-patt għall-ażil anke mat-Tunisija. Malta wkoll kellha is-sem tagħha fl-aġenda tal-Unjoni Ewropea meta fl-aħħar ta' Settembru id-disa' mexxejja tan-nofsinhar tal-Unjoni iltaqgħu f'pajjiżna biex jiddiskutu bosta temi kurrenti. Mill-lat ekonomiku, il-kwistjoni tal-għoli tal-ħajja iddominat ukoll. Nemmen li l-kwistjoni tal-għoli tal-ħajja kienet ukoll kwistjoni importanti anke l-Unjoni Ewropea minħabba xokkijiet li kien hemm ukoll anke fl-enerġija fis-snin ta' qabel li għadhom sissa wkoll anke ħirġin minnhom. Dwar dan il-Kummissjoni Ewropea kienet qalet lil Malta biex twaqqaf is-sussidi fiż-żieda fil-prezzijiet tal-enerġija li tagħti stabbiltà lil familji u n-negozji. Minkejja dan il-Gvern Malti immexxi mill-Prim Ministru Roberta Bela se jkompli b'din il-politika ta' stabilità b'investiment ta' 350 miljun euro oħra. Skont l-aħħar tbassir ekonomiku għal-ħarifa tal-Kummissjoni Ewropea, Malta jkollha l-akbar tkabbir ekonomiku mill-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea dak ta' 4%. Dan filwaqt li wkoll mistenni ikollha l-akbar tkabbir ekonomiku fis-sentejn li ġejjin, jiġifieri fl-2024 u fl-2025.